Il-Prim Ministru Robert Abela għażel ma jlissen l-ebda kelma dwar l-aħħar rapporti li qed jindikaw li Rosien Kutajjar kienet għamlita ta' sensara għal Jorgen Fenek meta kien diġà magħruf li hu kien is-sit ta' 17 Black. Robert Abela għażel biss li jirrepeti l-istess frażijiet li issa sar popolari għalihom fejn saħaq li qed inżommu ritmu normali. Kemm jien kuntent illum qiegħed għawdex bħal dejjem. U tara n-nies li għaddejjin bir-ritmu normali tagħhom tal-ħajja. Gburi li llum meta qed inħarsu lejn il-bidu ta' tmiem tal-pandemija, żammejna lil pajjiż protett minn kull anglu. Salħat iżda b'kaġun tal-imxija f'pajjiżna tilfu ħajjithom 190 persuna, iżda Abela xorta baqa' jinsisti li żamm kollox taħt kontroll. Jien l-ewwel wieħed meta ħadd ma kien jaf x'inhu ġej għalina. Ma qalx il-Prim Ministru li fl-aħħar xhur wassal messaġġi konfliġġenti fid-dawl tas-sitwazzjoni tal-COVID-19. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Intant Robert Abela akkuża lil ħaddieħor li qed jagħmel ħsara l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u stqar li ħadd m'għandu jtellef dan il-proċess. Jiddispjaċini li nara min b'mod ċar issa qed jippruvaw jattakkaw l-inkjesta pubblika. Dan meta kien il-Gvern Laburista li ħareġ jattakka d-deċiżjoni tal-bord li hija timexxi l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia meta l-istess bord ħareġ digriet biex l-inkjesta għalissa ma talaqx. Robert Abela jgħid li ta' dan kollu il-bord irid iġor ir-responsabilta.